F'artiklu fin-Nazzjon ta' 2 il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici iddeskrivit dak li għadda minnu l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat bħala kapitlu ikraħ. Hija sejħet il-voti ta' Franco De Bono, Jesmond Mulliet u Jeffrey Pulicino Orlando fil-Parlament fl-aħħar ġimgħat bħala inaċċettabbli. Skont Mifsud Bonnici kienu dawn il-voti inaċċettabbli illi waslu l-Eżekuttiv biex ħa deċiżjonijiet li fi kliema għandhom jgħalqu dan il-kapitlu ikraħ. 24 sija biss wara iżda il-Gazzetta Nazzjonalista In-Nazzjon fl-editorjal tagħha fetħet attakk qawwi immirat lejn De Bono, Mulliet u Pulicino Orlando, anke hekk għadet lura mill-issemmi ismijiet. Skont In-Nazzjon b'xorta ħażina l-politika lokali fl-aħħar xhur saret iddominata minn xi politikanti li fi kliema qed juru biċ-ċar li daħlu fil-politika għalihom infushom. Fi kritika ċara lejn Franco De Bono, Jesmond Mulliet u Jeffrey Pulicino Orlando, In-Nazzjon iżżid li l-politika Maltija dan l-aħħar iddeġenerat f'dik li sejħet bħala litanija ta' lamentazzjonijiet ta' xi politikanti dwarhom infushom. Il-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista tkompli tgħid li wħud minn dawn il-politikanti ħadu għalihom fuq xi ħaġa, oħrajn huma maħruqa għaliex xi ħadd semmihom fil-batal, oħrajn waħlu f'dak u fl-ieħor għalli ġralhom, waqt li oħrajn qed iħallu lilhom infushom jitawwew meta jmisshom jafu aħjar. L-iktar attakk qawwi ta' In-Nazzjon iżda huwa meta mingħajr ma ssemmi lil De Bono, Mulliet u Pulicino Orlando bisimhom tgħid il-numru ta' politikanti saru iktar donnom tfal medijin biex ipattuha, jagħtu l-gambetti u jigżaw lil xulxin. In-Nazzjon tagħlaq l-editorjal tagħha billi tistaqsi jekk tkunx qed tistenna ħafna minn dawn il-politikanti jekk titlobhom jerġgħu jibdew jitkellmu dwar in-nies li tellawhom fil-Parlament milli dwarhom infushom.